Fis-suq prezenti min l-aċċess għall-Morning After Pill, hemm tobba li jatu prodotti li huma awtorizzati għall-użu differenti lill-pazjenti bħala pa kontraċezzjoni ta' emerġenza u min ma jaċċettax dan il-fat muwix sinċir. Eksostan l-professur Seracino Inglot f tal aħbarijiet imsejħa biex jitċara st li jamel waqt il programm dis-set li għan r reazzjoni tal-Assoċjazzjoni Medika Maltija li saħet il litto baħasse u murtati. Ma għan tabib Martin Balzan mill-Assoċjazzjoni ċaħat li dawn il-prassi jisiru f'pajizna. pajizna Safejna fuħna, voħna fuħna, dimma u jekk hemm xi ħadd li jagħmilha, nah, aħna ma nħluxu magħha aħna dejjem ngħidu t-tobba jridu jobdu lil. Qatt ma ġibdilkom l-attenzjoni li hemm tobba li jagħmlu dan. Le, sa fejn nafjien aħna m'għandniex informazzjoni f'dan riguard. Iżda sira ċin onglot reġa repeta l istqarrija tijaw fejn kija li għalli marriċi fissar li f-pajizna għet l-abort, l-użu tal-morning after pill fiżmin effettiv tevita li jintużaw metodi alternativi. Meta jinti tuża prodott off-label u kinaw min dan id-diskri tobba li di dak l-użu u jammel abort, inti jinti li tuża l-morning after pill di kun licenziata u għallura jkunem farmako vigilance fuqa, jinkunu nafu iżiet xinu jiċri u ħaġa li ġi studjata jija ħafna ħjar mill-li tuġa li minn ġi studijata. L-Assoċazzjoni Medika Maltija notatu ukoll li li seraċinu kellu informazzjoni dwar il-talba fissu għal-Morning After Pill, għal-daqstan talbitu dikjara jek għandux konflitt interess biex kiseb din l-informazzjoni. l istess importatur tal-medicina taħ informazzjoni li normalment hija kommerċjalment sensittiva li businessmen ma jgħidx minn huma x-klijenti tiegħu u ma jgħidx x'jagħmlu l-klijenti tiegħu, jiġri aħna sifnija li aħjar hi comes clean u jiddikjara jekk eh, għandux interess. Aldansera ċinon glotti dikjara b'liktar mod kategoriku li law u lanqas id-diretturitija u mandom xie konflitt interess u għamela ċara li tela kull konnessjoni li kellu mal-industrija tal farmaceutika Il-professur fisser kif li studju privat li għalih sar referenza ingħat li l-autorità tal-mediċini b'mod volontarju wara li sar studju indipendenti. Sosna li minajr ma jitfadelli li krafu il-mam din l-informazzjoni mux talli ma kienieċ kummerċjalment sensittiva izda jemmen li din kienet informazzjoni neċessarja. Il-professur tenne li l-autorita maltija l-medicini hija trasparenti u fil deċiżjoni tal-autorita tal-kontriċizjoni ta' emerġenza il-prinċipju tal-effikaċja kien il-fattur determinanti.